F'inqas minn 3 sigħat ta' attività b'differenza tal-Halloween li saret f'Birzebbuġa inġabru l fuq minn 50 xirja b'ikel varjat u sustanzjuż għal persuni fil-bżonn. L-attività saret b'kollaborazzjoni bejn il-Kunsill Lokali ta' Birzebbuġa, l-Għaqdiet Soċjali tal-Lokal u l-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali li flimkien minn flok ħelu ġabru ikel għal nies inqas ix-xurtjati. Dawn se jitqasmu minn rappreżentanti tal-FSWS fil-jiem li ġejjin. Is-Sindku ta' Birzebbuġa Scott Camilleri saħaq li inizjattivi bħal dawn jaqajmu kuxjenza fuq ir-realtajiet xejn sbieħ li wħud minna jgħixu fihom, fl-istess waqt li jgħinu lil minnu fil-bżonn. Dawn il-50 xirja ser imorru b'risk persuni vulnerabbli u fil-bżonn fil-komunità tagħna. Dawn l-inizjattivi verament ikunu qed juru l-qalb soċjali ta' dan il-Kunsill u l-qalb li tħabbat ta' dan il-komunità. Il-Kunsill Lokali ta' Birzebbuġa huwa sinonimu mal-qalb soċjali tiegħu. Fil-fatt, matul is-sena, il-Kunsill Lokali joffri s-sala tal-komunità fil-binja tal-Kunsill stess biex rappreżentanti tal-FSWS jaqasmu ikel għal minnu fil-bżonn. Il-Viċi Sindku ta' Birzebbuġa, Josette Busuttil, appellat lil nies fil-bżonn biex ma jibżawx ifittxu l-għajnuna. Bħala Kunsill Lokali ħadna din l-inizjattiva minħabba l-Kunsill tagħna ta' Birzebbuġa għandu għall-qalbu wkoll il-qasam soċjali. Il-qasam soċjali li kull nhar ta' erba' u hekk Birzebbuġa jkollna persuna mill-FSWS u tgħin in-nies dawk li huma vulnerabbli u dawk li għaddejjin minn mumenti mhux tajbin ħafna. Il-Kunsill Lokali ta' Birzebbuġa appella lil kunsilli oħra biex jagħmlu inizjattivi simili, speċjalment biex jiġu mejjuna nies li forsi jkunu fil-bżonn imma jibżgħu jew jistħu jitolbu għall-għajnuna.